Il-Partit Laburista matul din ir-raba' ġimgħa tal-kampanja elettorali bit-tema Malta tagħna lkoll kompla joħroġ b'aktar proposti mas-60 waħda. Fil-bidu tal-ġimgħa l-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbart minn proposti ġodda intiżi għal intrapriżi żgħar u għal persuni illi jaħdmu. Fosthom gvern ġdid jgħin lin negozji żgħar illi diġà qegħdin joperaw billi persuni li jaħdmu full-time, studenti u pensjonanti illi għandhom negozju part-time se jibdew igawdu minn rata ta' taxxa orħos ta' 15% fuq l-ewwel 12,000 euro fuq dħul tagħhom. Gvern ġdid se jippremja lil min mal-impjieg full-time għandu wkoll impjieg part-time u dan billi jola minn 7,000 euro għal 10,000 euro l-ammont taxxabbli bir-rata ta' 15% fuq l-impjieg part-time. Proposta oħra hija maħsuba biex aktar nisa jitlu fid-dinja tax-xogħol u gvern ġdid iddaħħal tax credit ta' 2,000 euro lil kull mara li tidħol fid-dinja tax-xogħol illi għandha 35 sena jew aktar u li qatt ma tkun ħadmet. L-erba' mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar 15-il proposta għal titjib fil-MEPA. Fost il-proposti ewlenin hemm li gvern ġdid jissepara l-funzjonijiet tal-ambjent u l-ippjanar li bħalissa jaqgħu taħt awtorità waħda u b'dan il-mod jinħolqu l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi u l-Awtorità għall-Ippjanar u Żvilupp Sostenibbli. Gvern ġdid se jirrevedi t-tariffi tal-MEPA biex isiru aktar realistiċi u sostenibbli. F'każijiet ta' żviluppi żgħar u minuri minflok applikazzjoni dawn jiġu trattati b'notifika bl-iskop li titneħħa l-burokrazija esaġerata. L-għada l-ħamis jitħabbru iktar proposti ġodda konkreti fil-qasam ta' l-edukazzjoni bil-għan illi gvern ġdid ikun gvern viċin l-għalliema u jaħdem id fit magħhom. Ewlenin fosthom hemm il-proposta ta' sabbatical fejn gvern ġdid inidi inċentivi għall-akademiċi li jkunu jixtiequ jkomplu bl-iżvilupp tal-karriera tagħhom billi jagħti perjodu definit ta' lif beħlas f'każ ta' studju għal żvilupp rilevanti fil-karriera. Proposta oħra hija li gvern ġdid jaħdem biex jitlaħaq ftehim bejn il-partijiet kollha involuti biex l-għalliema jkunu jistgħu jiċċaqilqu bejn skejjel tal-gvern, tal-Knisja u indipendenti b'aktar faċilità. Liema ftehim ikun jaħseb biex l-għalliema ma jitilfux mill-anzjanità jew il-progression fis-salarji tagħhom. Fit-tmiem il-ġimgħa l-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar numru ta' proposti ġodda għal qasam tas-saħħa ibbażati fuq il-prinċipju tas-saħħa b'xejn. Fost oħrajn gvern ġdid joħloq charter għad drittijiet tal-pazjenti li jispeċifika żmien massimu ta' stennija għall-operazzjonijiet. F'każ li jinqabeż il-pazjenti kollu dritt għal kura fil-privat b'xejn. Gvern ġdid jimplementa pjantazzjoni biex tiġi indirizzata il-problema ta' nuqqas ta' sodot u pazjenti li qed jispiċċaw fil-kuriduri u dan bl-involviment tas-settur privat. Intant il-ġimgħa wara nofsinhar waqt laqgħa speċjali tal-Kunsill tal-General Workers Union, Joseph Muscat ħabbar illi bi gvern ġdid il-korpi dixxiplinati se jingħataw id-dritt illi jsieħbu f'unions tal-għażla tagħhom mingħajr dritt għall-istrajk. Qal illi dan huwa kapitlu ġdid u importanti fil-qasam ta' trade unions ta' pajjiżna.